It-tnejn wasal f'pajjiżna l-Prim Ministru tal-Libja Fayez al-Sarraj biex jiddiskuti diversi kwistjonijiet komuni li qegħdin jaffettwaw kemm lil-Libja u anke lil pajjiżna. Al-Sarraj saħaq li b'din il-laqgħa u qed jesprimi ħsibijiet tiegħu dwar iż-żewġ pajjiżi, dan biex fl-aħħar mill-aħħar ikunu jistgħu jtejbu s-sitwazzjoni f'diversi oqsma ta' interess komuni. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hu jixtieq li waqt din il-laqgħa jintlaħaq qbil sabiex fl-aħħar mill-aħħar tissolva l-problema fil-Libja, pajjiż li ilu xhur għaddej minn ġlied u taqlib fiż-żona tal-kapitali Tripli. Al-Sarraj żied jgħid li din is-sitwazzjoni għandha tkun fuq l-aġenda tal-Parlament Malti għaliex iż-żewġ pajjiżi huma ġirien ta' xulxin. Qabel din l-istess laqgħa li saret ġewwa l-binja ta' Kastilja fil-Belt Valletta kien hemm ċerimonja li fiha l-Prim Ministru Malti laqa' lill-Prim Ministru tal-Libja. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi, il-Viċi Prim Ministru Chris Fern, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri fost diversi oħrajn.